L-Economist Intelligence Unit jgħid li l-kriżi politika dejjem tikber li qed iħabbat wiċċu magħha l-Prim Ministru Lorenz Gonzi waslet għal paralisi leġislattiva kważi totali. Jiddeskrivi t-tmexxija ta' Lorenz Gonzi bħala waħda li tinsab taħt attakk u l-maġġoranza parlamentari ta' siġġu wieħed li jmexxi bħala fraġli. Fil-qasam f'dan il-grupp parlamentari Nazzjonalista jgħid l-Economist Intelligence Unit tant kibret li l-Gvern ma jistax ikun iktar ċert mir-riżultati tal-votazzjonijiet li jittieħdu fil-Parlament. Dwar il-finanzi pubbliċi, l-Economist Intelligence Unit jikkummenta li l-Gvern beda dis-sena ħażina ħafna, fattur li jwassal għal tħassib li d-dejn tal-Gvern se jibqa' jiżdied u li pajjiżna jista' jintlaqat mill-kriżi fiż-żona euro. Jirrimarka li fit-tmiem is-sena li għaddiet l-ekonomija ta' pajjiżna x'kienet bid-doppju ta' kemm x'kienet fiż-żona euro. L-Economist Intelligence Unit jgħid li l-Gvern kien qed jippjana żieda qawwija fin-nefqa pubblika anke għaliex il-pajjiż jinsab miexi lejn elezzjoni ġenerali. Iżda l-Gvern jista' jkun li jkollu jrażżan in-nefqa biex ma jkomplix ikabbar il-problema li mhux jilħaq il-miri finanzjarji tiegħu stess. Dwar il-ħolqien tal-mekkaniżmu biex ikun iffinanzjat il-proġett tal-Parlament il-ġdid, l-Economist Intelligence Unit jgħid li dan sar biex l-ispiża u d-dejn ma jidhrux fil-kotba uffiċjali tal-Gvern. Waqt li l-Economist Intelligence Unit jgħid li l-Prim Ministru jinsab determinati li jibqa' fil-poter sa tmiem il-leġislatura, jirrimarka li l-problemi serji fil-finanzi pubbliċi flimkien mal-pressjoni mill-Unjoni Ewropea dwar dawn l-istess problemi jistgħu jipperswadu lil Lorenz Gonzi biex imur għall-elezzjoni ġenerali wara li għaddu l-vaganzi tas-sajf tal-Parlament qabel ma jippreżenta l-budget għas-sena d-dieħla.